Bħal kull xogħol ieħor, ix-xogħol għad-dar u x-xogħol tal-iskola jeħtieġu għodod speċjali. It-tim tagħna tkellem ma' Erika Borċ-Medati li flimkien ma' Charmaine Bonello u David Muscat ħadmet fuq għodda tal-Kitba għall-użu fl-iskejjel. L-għodda tal-Kitba huwa fuljett li fih 4 paġni dan jinfetaħ u jintuża mit-tfal waqt il-lezzjoni tal-kitba kreattiva. Fil-fatt huma jpoġġuh qudiemhom u waqt il-kitba kreattiva jistgħu jirreferu għalih. Fih bosta strateġiji marbuta mal-kitba li huma jkunu jistgħu jużaw waqt li jkunu qegħdin jikdbu l-istejjer tagħhom. Kellna ħafna mistoqsijiet minn għalliema li xtaqgħu jkollhom għodda li t-tfal ikunu jistgħu jużawha waqt il-lezzjonijiet. Allura ħloqna dan il-fuljett li oriġinarjament rajnieh minn fuq l-internet li jissejjaħ bl-Ingliż bħala mini office u hemmhekk adattajnieh għall-kuntest Malti biex l-għalliema Maltin ikunu jistgħu jużawh ma' tfal tar-4, l-5 u s-6 sena. Sejjaħnielu b'dan il-mod jien u l-kollega tiegħi Charmaine Bonello minħabba l-fatt li inħarsu lejn il-kitba u lejn ix-xogħol ta' tfal bħala li għandhom bżonn bagalja. Allura din il-bagalja ddiżinjajniha apposta biex it-tfal l-għodda kollha li jkollhom bżonn jitfgħuha fiha. U metaforikament dan il-fuljett nħarsu lejh bħala bagalja li huma qegħdin jimlew dak kollu li se jkollhom bżonn waqt il-lezzjoni tal-kitba kreattiva. Dan il-ktejjeb huwa mirat għal tfal li jkollhom bżonn għajnuna waqt il-kitba. Fil-fatt hemm listi ta' kliem li huma jistgħu jużawhom bħal pereżempju jirreferu għalihom kif insejħulhom il-kuluri bil-Malti. U għandna wkoll it-tpinġijiet fihom ta' dawn il-kuluri. Minn barra hekk għandna listi ta' kliem bħal li huwa diffiċli bħal ieħor fejn għandek il-ie, ħieni fejn għandek l-akka. U minn barra hekk imbagħad għandna kliem oħrajn bħal kienet, tiegħi, tiegħu li t-tfal isibu diffiċli. U minn barra dawk għandna wkoll xi referenzi għad-deċiżjonijiet li saru fl-2008. Bħal kliem bħal filgħodu wara nofsinhar li qabel ma konniex nikdbuhom maquda u llum sirna nikdbuhom bħala kelma waħda. Allura t-tfal ikunu jistgħu jirreferu għalihom. Minn barra hekk insibu wkoll l-alfabett fih, allura jekk għandhom bżonn iħarsu lejn is-sekwenza anke ta' dizzjonarju huma jkunu jistgħu jirreferu għal kif huma qegħdin littri bil-Malti. Għandna wkoll parti fejn ħarsu lejn l-istaġuni, allura qed jirreferu għall-istaġuni, ix-xhur ukoll kif għandhom jinkitbu, dan dejjem bil-Malti ovvjament. U minn barra hekk imbagħad għandna parti fejn qegħdin inxebbħu il-kitba mal-maftira Maltija. Insejħulhom il-kwalitajiet tal-kitba, dawn huma l-ideat, l-organizzazzjoni, il-vuċi tal-kitba. Ir-raba' waħda hija il-GOP, il-grammatika, ortografija, punteġġatura. Il-ħames waħda hija l-firxa tas-sentenzi u l-aħħar waħda hija l-kliem li jsebbaħ. Fih bosta strateġiji fosthom għandna l-proċess tal-kitba fejn inti waqt li qed tkun qed tikteb trid tiftakar li trid għandek tippjana x-xogħol tiegħek. Allura t-tfal qegħdin jirreferu għal mod kif għandhom jippjanaw. U hemmhekk inħarsu lejn il-mistoqsijiet bħal meta, fejn, kif, xiex u għaliex. U mbagħad għandna wkoll il-parti tas-sensi. Is-sensi meta nirreferu għalihom, hemmhekk it-tfal ikunu jistgħu jżidu daqsxejn iktar dettall fil-kitba tagħhom. U mbagħad jiktbu l-ewwel abbozz, jiġifieri jiktbu kif insejħulha bl-Ingliż l-ewwel draft. Wara dan hekk kif ikunu kitbu s-sentenzi tagħhom, jistgħu wkoll jirrevedu l-kitba tagħhom dejjem jew jerġgħu iħarsu lejn il-mistoqsijiet li huma qegħdin f'dan il-fuljett allura qed jgħinuhom biex jiftakru. Kif ukoll mbagħad għandek terġa' tista' tuża s-sensi. Jistgħu wkoll iżidu xi aġġettivi u xi affarijiet oħrajn. Wara dan għandna l-parti tal-editjar fejn huma qegħdin jirranġaw il-xogħol tagħhom, il-kitba tagħhom skont il-grammatika, l-ortografija u l-punteġġatura. U fl-aħħar mhux l-inqas mbagħad insibu l-parti tal-pubblikazzjoni fejn inti tkun qed tippubblika l-kitba tiegħek mhux biss meta tkun qed tistampa, imma anki tkun qed taqra lil persuna oħra li tkun qiegħda ħdejk. Allura jekk inti dak li inti ktibt ma tkunx qed iżommu għalik innifsek, imma tkun qed taqsam il-kitba tiegħek.
Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.